Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun flimkien mad-Direttorat tal-Kultura nieda programm varjat ta' attivitajiet għall-Festa ta' San Grigor, tradizzjoni li fil-forma tagħha llum tmur lura l-1781. Fost l-attivitajiet ewlenin serata kulturali, bana tal-fatt dwar il-ħbit tat-toroq fuq iż-Żejtun fl-1614, kif ukoll infjorata u xogħol fuq platti tal-melħ, patrimonju ħaj li qed issir ħidma dwaru biex jiġi rikonoxxut bħala wirt intangibbli tal-UNESCO. Mela, il-Festa San Grigor tista' tgħid aħna żwieten kienet xi ħaġa marbuta ma' qalbna. Aħna hawnhekk iż-Żejtun għandna kult kbir tal-ġimgħa kbira. Allura nkun għaddejn il-ġimgħa mqazza għandna nippreparaw minn ħadd il-palm, però mbagħad nagħlqu bil-Festa ta' San Grigor. U għalina żwieten kienet tista' tgħid l-ewwel awma tagħna iż-żwieten. Però apparti minn dik ukoll anki l-aspett kulturali. U bħala kunsill bdejna nippruvaw nkabruha, però grazzi għad-Dipartiment tal-Kultura li minn 3 snin beda jieħu ħsieb jgħin din il-festa tista' tgħid kompli tikber. Il-programm jinkludi wkoll mixja simbolika li din is-sena se ssir minn bir miftuħ fil-Gudja saż-Żejtun bħala tifkira tal-mixja tradizzjonali li kienet issir mill-Imdina. Tul il-ġurnata se jkun hemm ukoll bankarelli u dimostrazzjonijiet marbuta mal-wirt Malti fosthom bizzilla, għażiela u snajja tradizzjonali, flimkien ma' attivitajiet edukattivi għat-tfal, inklużi tours gwidati dwar l-istorja tal-lokalità. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din l-inizjattiva qed turi biċ-ċar l-impenn tal-Gvern lejn it-tisħiħ tal-identità kulturali ta' Malta permezz ta' ħidma mal-kunsilli lokali. Il-Festa ta' San Grigor tibqa' marbuta wkoll ma' drawwiet popolari fosthom l-ewwel qawma tas-sena, tradizzjoni li għadha tinżamm sal-lum il-ġurnata minn bosta Maltin.